Ir-rapport Drug Policy Reform in Malta li nkiteb minn komitat magħmul minn studenti universitari jara fil-ħtieġa li ssir xi ħaġa b'mod urġenti biex il-politika dwar id-droga tinbidel. KSU ħas li għandu jkun proactive u jagħmel studju sħiħ fuq all the aspects of drug abuse. U kien dan li għamilna kollha flimkien. Fl-ewwel parti tar-rapport saret analiżi dettaljata tas-sitwazzjoni f'pajjiżna kif ukoll fl-Università ta' Malta. Ir-rapport jikwota figuri ta' stħarriġ li għamel il-KSU fejn 10% tal-istudenti fl-2009 kienu wieġbu li fl-aħħar xahar għamlu użu minn sustanzi illeċti. Fit-tieni parti hemm sensiela sħiħa ta' proposti li l-istudenti qed iħeġġu lill-awtoritajiet biex jikkunsidrawhom, fosthom qed jipproponu li jeħraxu sentenzi fil-konfront ta' persuni illi jitraffikaw id-droga. Il-KSU qed jipproponi wkoll li l-flus li jinġabru mill-pien imposti fuq it-traffikanti ta' droga għandhom iservu biex jiġu finanzjati ċentri ta' riabilitazzjoni ta' droga. Issa minn hawnhekk il-qudiem ħadd tkun qed tressaq dan id-dokument l-awtoritajiet rilevanti kollha u anke lill-partiti politiċi biex flimkien inkomplu naħdmu fuq dan li aħna għedna fir-report tagħna.